Il-kantanta Emma Muscat u l-maħbub tagħha Bjondo mistennija li jagħtu kunċert b'xejn waqt l-edizzjoni ta' din is-sena tan-Notte Bianca li ser tittella fis-6 ta' Ottubru li ġej. One News tkellem ma' Emma fejn spjegat x'wieħed ser ikun qiegħed jistenna waqt din is-serata li daħlet sew fil-kalendarju kulturali Malti. Jiena ċitata ħafna għal din il-konċert, speċjalment għax Bjondo li hu mistieden biex jiġi hawnhekk biex ikanta miegħi. Jiena ħankanta il-kanzunetti tal-album tiegħi Moments, u mbagħad ħankanta wkoll ftit covers li huma tajbin għal dawk iktar like tipo older, u mbagħad il-generation iktar my age. U ħajkun mix sabiħa. Ħankollu daqsxejn sorprezi għalikom. Fl-okkażjoni tal-Belt Valletta bħala l-Kapitali Ewropea tal-Kultura, l-edizzjoni ta' din is-sena ser tkun l-akbar waħda li qatt saret sa issa. Dan hekk kif kull min ser jattendi ser ikollu l-opportunità li jgawdi minn spettaklu sieħ ta' divertiment li jkun mifrux madwar il-Belt Valletta kollha. Dan hekk kif numru ta' postijiet ser ikun hemm bosta palkijiet li fuqhom ser jindaqqu stili differenti ta' mużika, fosthom reggae, folk, metal kif ukoll mużika rock fost l-oħrajn. Tkellimna ma' Xon Buħaġar li huwa d-direttur artistiku tan-Notte Bianca fejn tana ħiel dwar x'wieħed jista' jsib malli jattendi għal din l-attività. Inti se tiltaqa' ma' teatru ġo postijiet interessanti, maġija, poeżija, għandna proġett vera interessanti, installazzjonijiet, ġifieri intu għaddej għal dal-kunċerti għandek dil-esperjenza maġika biex inti dejjem tiskopri aktar x'in il-kultura u forsi dejjem tarġa' tmur. Waqt din l-edizzjoni ser tiftaħ l-ewwel darba Valletta Contemporary kif ukoll l-arkivi notarili. Dawn iż-żewġ postijiet ġodda tan-Notte Bianca ser jagħtu l-opportunità lil pubbliku biex jagħtu ħars lejn dokumenti li jmorru lura lejn l-aħħar 6 sekli. F'dawn iż-żewġ postijiet hemm mal-20,000 dokument fl-arkivi notarili li ser ikunu qegħdin jaqdu l-istorja mal-arti kontemporanja. Preżenti għat-tnedija kien hemm il-Ministru tal-Kultura Owen Bonnici flimkien mas-Segretarju Parlamentari Deo De Battista u Silvio Parnis, fejn il-kol kemm huma fissru l-avveniment tan-Notte Bianca bħala opportunità unika għal familji sabiex jiskopru l-ġewwar mistura li għandha l-belt.